Minċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO l-qat komplo jonqos matul ix-xahar li għadda biex l-qat ta' dawk jirreġistraw għax-xogħol niżel taħt l-1000 persuna. Fil-fatt f'April kien hemm biss ftit aktar minn 950 ruħ jirreġistraw għax-xogħol. In-numru ta' nies li kienu jirreġistraw f'Marzu ix-xahar ta' qabel kien ftit aktar minn 1000 ruħ. Dan ifisser li f'temp ta' xahar il-qat naqas b'45 persuna. Meta wieħed iqabbel ir-rata ta' April li għadda ma' dik tal-istess xahar tas-sena l-oħra, ir-rata tal-qatt niżlet bi ftit aktar minn 1280. Skont l-NSO l-qatt niżel f'kull kategorija ta' età. Iżda l-aktar li naqas fi żmien sena kien fil-kategorija ta' dawk li għandhom 45 sena jew aktar. Fi żmien sena f'din il-kategorija ta' età il-qatt niżel b'aktar minn 600 persuna. Din l-istatistika tal-NSO ħarġet wara diversi rapporti internazzjonali pożittivi dwar Malta li qed ibassru kif din is-sena Malta se tkompli tnaqqas ir-rata tal-qatt, xi ħaġa li pajjiżna ilu jaqamel tul dawn l-aħħar sentejn minkejja d-daqqa tal-pandemija, minkejja ż-żieda ta' fil-popolazzjoni u minkejja li kompli tonqos ir-rata ta' nies inattivi.